Inti l-ewwel persuna fuq dan il-podcast li qed mingħajr mistħija ta' xejn, anzi b'mod vera rilassat li inti konservattiv. Alla, naf għandi nistri. Dak Dak huma l-prinċipi tiegħi. Darbtej provajt ngħid il-ċaħat li għandu għatla kell il-Mera Luisa kolli preka. Tla taħsib konservattiv. Le, ta' minix konservattiv, għatli. Le, mux għatnarik li, għan mux għatnarik li, imma dak u għaxib konservattiv, għatli le, konservattiv xej. Jisullum il-ġurnata, il-tikketta konservattiv, saret xi insulti u xi daw. Għalli konservattiv jgħadek li kontent najt ta' the rule of law, li semmejt inti l-ewel, the rule of law, minn hemm ktib ta' kollox, the rule of law. L-lum, sfortunatament, għax nirridu għata liberali, namel l-rit, għamel li trit. Imma ġorri responsabilità, skużi, tifaxix fuq imbat. L-ikbar dnubit tal-movement konservattiv xkienu. Ħaneġ ħaġa zaħira, ta' ġifiri. U bat irrispondili, ħanu ħonotu X'kienet taħħali. di? Għatlek l-ikbar dnubit tal-movement konservattiv. Għalfej taħseb li l-lum il-ġurnata il-konservattivizmu id-nies iħossu li meta jien ngħidlhom konservattivi, per eżempju, kważi jieħdu għal-jom. Iva, imma nux għalija, ma Tidher li ma tux għalik, imma għalfej taħseb. Jieħdu għalihom il-għalix il-mod kif naraw l-affarijiet illum, il-tendenza hija li iktar jiena ma nagħmel ir-rit. Sewa. U bat ngħidu la liberali, nafx fejdu la liberali. Iktar jiena modern. Imma taħseb li kien hemm żmien fej jiena hekk naħseb, jien naħseb li kien hemm żmien fej il-konservattivizmu kif inhu rappreżentat pereżempju mill-Knisja Kattolika kien wisq repressiv. Naħseb li għamel ċertu żbalji fej kien Ma ta' tajd li titfaw f'kuntest storiku, eċetera. Imma poġġiħ fil-kontest storiku. Imma minkejja li kien f'kuntest storiku weġġaw in-nies. Kien hemm żmien, kien hemm żmien, ma illum ma nikkonċepuj, għasta timmaġina, għas niftakara jiena, għas fejn inti knisja kellha l-armata tagħha kien tmur tiġġieled. Tara llum Ma tara dak iż-żmien. Nudi noqogħdu jgħidu għax dak iż-żmien kienu. Eħle ma mhux daqshekk il-bord. Diħa ngħidha ċarru tont, għax ma nistgħix ngħid, taf kif nitkellem. Jiena di għallimili, mhux għallimili, ma kif ngħid tallimta minn Alfred Sant. Dina naturalment huwa soċjalista, nazzjonalista, kien fil-partit u kien f'partit ieħor. U dan konna din niklu flimkien, raġuni kienet ċaġa fuq ta' saħħa. U kien hemm xi ħadd, ħanna ma nqgħodx ngħid minnu laqqas. Kien hemm xi ħadd li qallu xi ħaġa. U qallu jew qalla mhux hekk titkellem dak li qed tgħid inti fuq dak iż-żmien titkellmu fil-kuntest ta' dak iż-żmien. U baqgħet ġo moħħi di dejjem. Fina meta nitkellem fuq xi ħaġa nipprova nifhem jekk nista' xi mhux qed ngħix 20 sena aw firtajt 100 sena ilu ma kontx hawn jiena fejn nista' nipprova nifhem x'kien il-kuntest ta' dak iż-żmien, ma noqgħod nikkritika dak iż-żmien ma nifhmux. Naqbel miegħek, fil-fatt antiċipajtek għatak inti ħatajdli biex nitfgħu fil-kuntest ta' dak iż-żmien. Mhux bil-fors? U minnu, però minkejja li ġrat fil-kuntest ta' dak iż-żmien, xorta kienu hemm nies li kienu vera mweġġajn dak li ġara u xorta isu. Ekku, imma f'xi punt sar biżejjed ħsara minn daw l-istituzzjonijiet li jirrappreżentaw il-moviment konservattiv biex illum il-ġurnata il-moviment liberali irnexxielu jipperswadi l-nies li fid-dialogu politiku meta tajt il-ċat daw il-konservattivi qed tinsultom, qed tajt dawn huma nies repressivi, antikwati u li jridu jxekkluk milli inti is-sus wara dak li inti vera int. Meta qed nitkellmu fuq pereżempju li inti pereżempju qiegħda fi żwieġ u trid tiddivorzja. Il-Knisja għalek li int ma tistax tiddivorzja. Mhux il-Knisja għalita dik. Il-Knisja kienet kontra. Mhux il-Knisja għalita. Żgur li fil-kampanja tad-divorzju il-Knisja kienet fuq id-naħa ta' dak Kristu qalu. Dak li jħolli l-bnied, dak li jorbot ma jħollux il-bniedem, mhux hu, u tinsiex li l-żwieġ, sassa nabdu ma ħadux fuq dima, li l-żwieġ ma jsirx. Fuq il-ġid nabdu. Li l-żwieġ mhux il-qassis jagħmlu. Tinsiex di. Meta jmorru tnej jiżżewġu, mhux il-qassis jagħmel iż-żwieġ. Sewa. Il-qassis jagħdem jirrappreżenta biss il-funzjoni. Iż-żwieġ jagħmlu Alla. U jekk jgħidek what God, no man would put us under. Right. Mux dak mux il-Knisja tajda. Ġifieri għalik il-Knisja
f'dil-biċċa ta' xogħol kella. Però mbagħad issa sabat ma rridux inkunu mbagħad impoġġu lilna nfusna ġo kaxxa u daqshekk waqafna. Xint imbagħad jista' jkun u fil-fatt il-Knisja kellha kien hemm żmien fejn kienet kważi esaġerata, kienu jdumu ħafna sakemm jagħtu l-annullamenti u ta' kollu, però mbagħad il-Knisja għandha mbagħad l-eċċezzjoni regoli tagħha fejn inti għandek koppja li għalkemm iż-żewġ quddiem Alla, tajjeb, mhux quddiem il-Knisja, quddiem għażak mhux il-Knisja tagħmel iż-żwieġ, dak huwa żball tan-nies. Anyway, meta dawn mbagħad isibu li ma jistgħux joqogħdu flimkien jew kien xi problemi oħra u da kollu, mbagħad kellha ir-regoli tagħha fejn tista' tħollu dan iż-żwieġ. Kien hemm iż-żmien fejn kienu jdumu biex jagħmluh illu m'għandux daqshekk. Ma da jevolvu, dak li qed daw affarijiet jevolvu kollu. Issa inti qed saqsejtni jekk kienx hemm żmien fejn il-konservativizmu għamel ħsara. Nagħmilek domanda oħra, illum il-liberalizmu qed jagħmel ħsara. Da żgur. Da żgur. Ma ovvjament jiena nitolbok tagħmel naqra autokritika hawnhekk. Ovvjament l-darba konservattiv mal-idejat liberali inti forsi minn skont. Mhux ma taqbilx, ma forsi hemm affarijiet li taqbel magħhom forsi le. Skont. Però li qed nistaqsik huwa speċjal li taħseb kienu l-mumenti fl-istorja reċenti fejn il-konservattivizmu għamel ċertu żbalji li weġġaw il-proġett konservativ. U jinteressan ħallek għalfejn jiena ġvija hekk kelli qassis il-ġimgħa l-oħra. Li għatlu. Ma konservativ mhux qassisin biss. Ma kelli qassis u għatlu. Ma il-Knisja, rappreżentattiva. Mhux parti mill-Knisja, ġifieri sota konservativ. 100%. Il-politika tiegħi hija konservattiva. U l-twemmin tiegħi huwa konservattiv. Imma bħala istituzzjoni l-Knisja hija rappreżentattiva eżatt, hija parti mill-proġett u naqblu. Imma anke l-qassis meta għatlu daw idejat konservattivi mhux bitux. Li ma niddejax ngħid konservativ. Mhux dik il-verità. Semmi noqgħod ngħid jiena it-twemmin tiegħi u l-prinċipji tiegħi dejjem kienu konservattivi. U meta ġilit għalihom, ġilit għall-prinċipji konservattivi. Jiena għandi ħafna. Issa meta ngħid konservattiv, jiddependi xi tfisser konservattiv, ma jfissirx li neġa' mor għall-onnella. Eżatt. Dak għadda żmien. Iż-żmien huwa dejjem proċess u l-proċess tmur għall-aħjar. Imma dejjem fl-ambitu ta' rule of law. Jiena l-konservattivizmu kif narah jien u jiena għandi ftit tendenzi konservattivi wkoll. Narah li konservattivizmu tajjeb huwa konservattivizmu li dejjem qed jiġġedded li iħares lej il-passat u iżhom ċertu affarijiet li l-bniedem tgħallem tul l-istorja tiegħu. Daw tajbin. Mhux neċessarjament għax konna nagħmluha qabel u kienet tradizzjoni hija xi ħaġa tajba. Iż-żmien jinbidel. Għax iż-żmien jinbidel u narfu li pereżempju li inti nisa ma jkollhomx il-voti hija xi ħaġa bla sens li mara m'għandix l-istess drittijiet bħal raġel fid-dar hija xi ħaġa bla sens. Imma hemm ċertu valuri u jiena dejjem nasal lura għal ċertu ħwejjeġ bażiċi ħafna fil-moralità li għandhom ikunu issisin li minna joħorġu kollox imbagħad il-kultura, l-politika, il-mod kif inġibu ruħna ma' xulxin. Mela tlaqna?